Nhar il-Ħadd li ġej il-Prim Ministru Robert Abela se jkun qed jindirizza l-ewwel Konferenza Ġenerali straordinarja tiegħu bħala l-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista. Matul din il-Konferenza Ġenerali se jkun qed jitlaq proċess uffiċjali li l-Partit Laburista se jkun qed jgħaddi minnu propju din is-sena. Is-sena li fiha se jiġi ċelebrat il-mitt anniversarju mit-twaqqif tiegħu. Se jkollna lill-President Daniel Mikallef li se jkun qed jippreżenta il-proċess li se nkunu qegħdin ngħaddu minnu bħala partit tul din is-sena, imma wkoll se jkun hemm kelliema oħra illi jitkellmu qabel u mbagħad id-diskors tant mistenni tal-Prim Ministru Robert Abela. Il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista stqar ukoll li hemm stennija kbira għal din il-Konferenza Ġenerali straordinarja li għaliha kulħadd huwa mistieden li jattendi. Hija konferenza ġenerali straordinarja mistennija ferm għal żewġ raġunijiet. L-ewwel ħaġa għaliex ħadd tkun l-ewwel darba illi Robert Abela se jkun qed jindirizza lil konferenza ġenerali bħala mexxej u allura l-istennija hija kbira u aħna qegħdin nistidnu lin-nies il-pubbliku biex jiġi u jattendi hawnhekk fil-ħamrun fiċ-ċentru Nazzjonali Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.